fissem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana isma tal-btana, eħlesena u għafmana, glorja lil-Missier u lil-Iben u lil-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma it-talbtana, Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha, u ħenna għal dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw il-misteri tal-ferħ. L-ewwel misteru, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Marija, inti dejjem sammejt ruħek fil-preżenza ta' Alla, u Alla bniedem ġie mar fik. Enna sabiex bħalek inżommu ruħna fil-preżenza ta' Alla u bħalek inlisnu fil-ħin tal-prova ikun minni skont kelmtek. Issirna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi sartnatek ikun li tritint kif is-sema iqda fl-ard. Ħossata kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lill-minnuħati għalina u la daħalniex ġiġri iżdemmesna lil-lejli. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mitwilin, issa u fis-sira tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mitwilin, issa u fis-sira tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mitwilin, issa u fis-sira tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mitwilin, issa u fis-sira tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mitwilin, issa u fis-sira tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mitwilin, issa u fis-sira tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mitwilin, issa u fis-sira tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mitwilin, issa u fis-sira tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mitwilin, issa u fis-sira tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mitwilin, issa u fis-sira tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' it-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, ħarrisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha u ħenna l dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. It-tieni misteru, meta Sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Marija, il-preżenza ta' Ġesu fil-ġuf imqaddis tiegħek
جابت فيرها في الدار تا إليزابيتا وقدست للجواني. ماريا إيا زورنا كل يوم وفرحنا بالبريزنسة تا ابنك جسو. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم، اغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر للمن خطيئة علينا، ولا تدخلنيش في تجريب، استهلسنا من الدنيا. آمين. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين issa u fissija tal-mewtana. Amen. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Kif kien bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti omna, għalik isma t-tartana, Ġesu twilet għalina li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, għafrina d-nubitna, ħarisna min-nar tal-infern, ħurġena l-erbeħ kollha, ħena l-dawk li l-aktar jeħtieġu ħnina tiegħek. It-tielet misteru, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Marija, inti fl-imkien ma' Giuseppi, sibtu kemm fil-art ta' Betlem, fejn hemm twilet Ġesu. Enna sabiex nofru l-ken tal-qalb tagħna lil minu fil-bżonn, sabiex bl-imħabba tagħna nweldu l-Ġesu f'ħadd ieħor. Tana
سيرنا li inti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Osna ta' kuljum atina llum, għafrilna l-nubita, bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la taħmilx tiġi tisna mid-dej. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, il-kabalina mid-dili, issa u fil-sija tal-mertana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, il-kabalina mid-dili, issa u fil-sija tal-mertana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, il-kabalina mid-dili, issa u fil-sija tal-mertana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, il-kabalina mid-dili, issa u fil-sija tal-mertana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, il-kabalina mid-dili, issa u fil-sija tal-mertana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, il-kabalina mid-dili, issa u fil-sija tal-mertana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, il-kabalina mid-dili, issa u fil-sija tal-mertana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, il-kabalina mid-dili, issa u fil-sija tal-mertana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, il-kabalina mid-dili, issa u fil-sija tal-mertana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, il-kabalina mid-dili, issa u fil-sija tal-mertana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-intjomna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, għafrinna d-nobitna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, u ħenna l-dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru, meta Sitna Marija ppreżentat lil bina Ġesu fit-Tempju. Marija, x'mun ħabbarlek li sejf kellu jinfet il-qalb tiegħek. Ejn lil minu imnikket sabiex it-tiġrib li jinsab fih ma jbedux minn Alla. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la daħħalniex fit tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti omna, għalik isma' it-talb tagħna. Ġesu twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, għafrilna dubitna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha u ħenna l-dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħnija tiegħek. Il-ħames misteru, meta Sidna Marija tilfet lil bina Ġesu u wara 3 ijiem sabitu jiddisputa mad-dotturi. Marija, inti fraħt meta sibt lil Ġesu ibnek, reġġa' lura għandu lil midinbin sabiex huma wkoll jesperjenzaw il-ferħ ta' Ġesu bid-don tal-maħfra. Issirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għaffrilna l-nubitna, għanna naffru li minnu għati għalina, wala daħanix fit-tiġrib, iżda l-isna mid-deni għamil. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mit-tibri, issa u fis-sira tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mit-tibri, issa u fis-sira tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mit-tibri, issa u fis-sira tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mit-tibri, issa u fis-sira tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' it-talb tagħna, Ġesu twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha u ħenna l dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, islima lik, lilek li ngħidu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitnedu, aħna li nikbu u nolfqu f'dan l-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Itlob għalina Qaddisa Omm Alla. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritejn kif fis-sema jekda fl-art. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mit-tibri, issa u fis-sira tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawk ta' dejjem jidrilhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eterna Alla. Iben Alla li fdejt id-dinja. Spirtu Qaddis Alla. Trinità Qaddisa Alla wieħed. Imqazza Marija. Imqazza Omm Alla. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Om ta' Kristu. Om il-Knisja. Om tal-Grazzja talla. Om li żjed safja. Om li żjed nadifa. Om muxebba. Om bla teba. Om li tistħoq li mħabba. Om tal-aġeb. Om tal-parir it-tajjeb. Om ta' min ħalaqna. Om ta' min salvana. Xebba kollok għaqal. Xebba li tistħoq kull qima. Xebba li tistħoq kull foħrija. Xebba kollok seta. Xebba kollok ħnina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Mera tal-qdusija. Tron tal-erf. Bidu tal-ferħ tagħna. Amara tal-Ispirtu Santu. Amara ta' kull grazzja. Amara ta' kull tieba. Warda mistika. Torri ta' David. Torri ta' Lavorju. Dar ta' Deb. Arka ta' Rab tal-ġdida. Bib ta' sema. Kewba ta' filodu. Saħħa tal-morda. Ken tal-midimbin. Faraġġ tal-imniktin. Għajnuna tal-insara. Sultana tal-anġli.
Sultana tal-patriarki, Sultana tal-profeti, Sultana tal-apostli, Sultana tal-martiri, Sultana tal-konfessuri, Sultana tal-verġni, Sultana tal-qaddisin kollha, Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Sultana mtella s-sema, Sultana tal-Rużarju mqaddes, Sultana tal-familja, Sultana tal-paċi, ħaruf tella li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħaruf tella li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Nitolbu, o Alla, int li rid li ma tħabbira tal-anġlu li bentijak isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqazza Marija, atina nitolbuk lilna li nisqarruha Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen.